jista kollox u li l-komħuti li jena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-klim, bil-emin, billi ħallejt dmirijieti, tijaj bl-akbar tijaj. Għalek nitlob l-imqatsa Marija den Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha li l-komħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista kollox jafrinna d-nubietna iwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina nitolbu. Mulej Alla tagħna inti mlejt bid-doni tal-Ispiritu Santu lill-Verġini Marija jew titlob flimkien mal-Apostli għamel li aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nintlew bl-Ispiritu Santu aħna nitolbu qalb waħda flimkien u nwasslu lil bnedmin ħutna il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla mek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tirgħu il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pup qalila li l-merħla ma jaħfruwilix u minn fostkom stess għad iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa biħsieb li jdawru d-dixxiepli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda, deb u l-biż ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom, intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol ibes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil min hu fil-bżonn waqt li niftakru fi kliem il-mulej Ġesu li qal: min jagħti hu aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel għall-kubteħ jitlob magħhom ilkoll. Imbagħad infexxew ilkoll f'bikkja kbira u bdew jgħanqu lil Pawlu jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibgħat o Alla il-qawwa tiegħek, wetta o Alla dik il-qawwa li ħaddimt għalina lejn it-tempju tiegħek Ġerusalemm għalik slaten iġibu lotjiet. Slaten tal-art lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkeb fuq ismawiet ta' dejjem. Araw, se jsamma leħnu, leħen qawwi, għarfu l-qawwa ta' Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-popor tiegħu, f'ismawiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Il-kelma tiegħek mulej hija l-verità, għaddisna permezz tal-verità. ħajkunu ħaġa waħda bħalna il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal:
Missier qaddis ħarisom fismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bejn it-telfin biex isseħħ l-iskrittura. Immissa jiena ġejja għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena minix tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jiena minix tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi il-verità. Kif inti bat lili fid-dinja, hekk jiena bat lilhom fid-dinja u jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-armi li x-xitan għandu biex lilna itellifna l-progress fil-ħajja spiritwali tagħna hija il-prokrastinazzjoni li tħalli għall-għada. Il-kelma prokrastinazzjoni ġej mill-kelma kras mill-Latin, tfisser għada. Mentri il-kelma llum odje, l-lum bil-Latin, tagħmel dak li għandek tagħmel issa. U l-Verġini Marija lilna tispirana biex inkunu l-bnedmin ta' issa fit-tweġiba li għandna nagħtu lill-Alla għas-salvazzjoni tagħna. Fejn narawha dejn l-odje f'Marija, il-lum f'Marija? Narawha fit-tħabbira tal-Anġlu meta qiegħed tirrifletti imma tiddeċidi u tgħid ħajkun minni skont kelmtek, jien naċċetta il-pjan tiegħek. It-tieni mument illi naraw dal-mument ta' deċiżjoni l-issa l-għodje tagħha illum naraw fil-inizjattiva illi ħadet li malli semmet li Elisabetta għandha bżonna tmur tħaffef, jgħidilna tħaffef il-Vanġelu Luqa. Mhux titnikker, mhux bil-mod, jiġifieri deċiżjoni serja u maħsuba. Tmur tħaffef l-għoljiet ta' Ġuda. It-tielet episodju naraw fit-Tixtakana. Ma qadetx ittalla u tniżżel, m'għandhomx imbejt. Għamlu dak li jgħidilkomun. X'tallimna din il-ħaġa? Illi aħna fejn għandha x'taqsam l-ispiritwalità, il-fidwa, s-salvazzjoni tagħna, lil-mulej ngħidu għodja, illum irrid insir qaddejs, mhux għada. Ix-Xitan dinnada. Fil-Knisja ta' Pompej, waħda mill-kwadri li għandna hija ta' San Espeditu. U San Espeditu huwa il-patrun ta' dawk li jridu jgħixu l-għodje illum. Allura San Espeditu kien soldat Ruman, għandu salib fideh fil-pittura, fuq is-salib hemm miktub għodje, taħt saqajh hemm majkla bil-kelma kras. Jgħidu kien kaċċatur, kien għaddejja dil-lajkla tu toqtonni xillum, oqtonni għada, kras. Għall-għodje, illum noqtlok, illum huwa l-moment, issa l-moment. Eżis, illum ġejna f'din il-ħames erba tal-Madonna u li l-Verġini Marija nitolbu għattina din il-grazzja li fejn għandu x'ċaqsam. Is-salvazzjoni ta' ruħna ma nħallowx għall-għada, ma nħallowx għall-pidada, illum għodje. Għax illum irdu nilqgħu il-grazzja tal-mulej. Tispirana u timbuttana biex naċċettaw għalhekk fit-talba tagħna ngħidula Marija, mara tad-deċiżjoni, dawwa lill-moħħ u l-qalb tagħna biex narfu nobdu il-kelma ta' ibnek Ġesu bla tnikkir. Għatina l-kuraġġ tad-deċiżjoni biex ma nitkaxkrux mill-kurrent ta' oħrajn li jmexxunna ħajjitna huma. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej f'din il-ħames erba tal-Verġini Marija. Nitolbuha li l-Verġini Marija taqlanna minant l-Ispirtu Qaddejs talla. Il-moment li nifmu sewwa li kull moment huwa moment ta' grazzja. Nimxu warajh, ma nitilfu l-ebda moment biex nikbru fl-imħabba u l-fidwa li hemm tistennina. Nitolbu.
għal dawk fostħutna li tbedu xi ftit mis-sagramenti biex il-mulejja ġej missilhom qalbhom permezz ta' apostolat tal-oħran, permezz ta' xi kelma tajba, permezz ta' xi eżempju tajjeb biex jiddiġiedu huma wkoll illum qabel għada li jerġgħu jibdew din ir-relazzjoni tagħhom mal-Alla. Nitolbu għal morda kollha tagħna, speċjalment għal dik il-persuna li llum se tibda kura speċjali biex il-Verġin Marija tieqaf mat-tobba li sa jimministrawla l-kura u jagħtuha l-għajnuna kollha li għandhom bżonn lilha u lill-morda kollha tagħna. Nitolbu għall-anzjani u persuni li jgħixu weħidhom biex ma jaqtawx qalbhom fis-solitudni tagħhom imma jemmnu li l-mulejja ħares ħarsa ta' ħniena u jakkumpanjahom fil-mumenti tqal ta' ħajjithom. Nitolbu għall-istudenti kollha tagħna illi bħalissa jkunu għaddejjin mill-eżamijiet biex l-Ispirtu Santu idaw lilhom moħħhom u dak li ħadmu għalih ifakkarhom u jagħtihom l-għajnuna biex ikunu jistgħu jagħmlu xogħol tajjeb. Nitolbu niftakru f'xi persuna li talbitna niftakru fija f'dawn il-momenti, ma ninsewx l-emigranti tagħna kull fejn jinsabu, speċjalment ġewwa l-Awstralja, ninaqdu maħutna f'Bacchus Marsh illi bħallum ukoll jiċċelebraw din il-ħames erba' magħna dawk il-persuni li għandhom bżonn il-protezzjoni tal-Verġni Marija. Ħarsitna fuq il-wiċċ mimleħnina tal-Verġni Marija sitna ta' pinu u ngħidula bil-qalb Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt. Itolbu ħunti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddiż daw l-offerti li ġibnielek bħal ferħana u għatina li nkunu dejjem nixbħu lill-Verġini Marija billi noqogħdu għal dak li jnebbaħna l-Ispirtu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżokkaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irrodulek ħaj. Għaliex intajtna eżempju mill-aqwa ta' xirka fit-talb fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna lill-Omm Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġġa ta' Kristu talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-wegħda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuqha l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem mill-ġdid imtliet b'dan id-domm mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdid tiegħek. Għalhekk il-Verġini mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb u ta' ħeġġa fl-imħabba, għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġġa ta' Kristu. Bil-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek.
قديس قديس قديس. السماويت والأرض مملية بالجلوريا تيك، وصلنا فلولا تسماويت. قديس tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddil ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jiena inħobbok. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu wixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru il-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum l-Isqof tagħna Anton il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Niftakru wkoll f'ħutna Klementu Nikolina Bajjada. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza Omma alla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħkruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missil li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew impoġġu l-intenzjonijiet tagħna quddiem il-missier, niftakru fil-morda kollha tagħna dawk li għaddejjin mhix qed tiġrej partikolari biex il-missier tagħna jħenna lihom u jagħtihom is-sliem u l-paċi li għandhom bżonn. Bil-qalb, missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżnata kuljum matina llum, affrinna rinubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, dan nix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja.
danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jendawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, itlob għalina. O Alla li għaddejja tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu, għatina illi taħt il-ħarsin tal-Verġni Mqazza Marija inħabirku għall-għaqda u slim bejn l-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.